Il-ftehim qed mhux biss il-Kunsill imma l-Kunsill u l-Parlament Ewropew ukoll. Fatt jiena attendejt sal-11 nofs ta' bil-lejl jumejn ilu biex nipprova nwassal iż-żewġ istituzzjonijiet li huma japprovaw liġijiet tal-Ewropa għal ftehim. Fil-fatt jumejn ilu jiena l-ftehim huwa viċin ħafna u fil-fatt dalgħodu ġie konfermat dal-ftehim. Dan jfisser issa li l-liġi dwar it-tabak, id-direttiva dwar it-tabak li tant smajna dwarha u li kien hawn minn beża li mhux se tgħaddi dal-mandat tal-Parlament Ewropew issa hija kwistjoni ta' formalità li l-Parlament u l-Kunsill japprovawha meta jiltaqgħu sessjoni plenarja s-sena d-dieħla. Jiġifieri kuntenti ħafna li d-direttiva tat-tabak issa ġiet approvata. U xi jfisser dan għall-Unjoni Ewropea? Inti semmejt ukoll li kien hemm min kien xettiku li di ma tiġix approvata f'din il-leġislatura, il-fatt li bħal donu sa wasalna fl-aħħar, xi jfisser? Kien hawn il-biża' li d-direttiva tat-tabak spiċċat li l-lobby tat-tabak kien se jagħmel kampanja tant qawwija li allura kollox jiġi post. Fil-fatt f'temp ta' sena jiena ħtart fit-28 ta' Novembru, ġiet illonċjata fit-19 ta' Diċembru u għaw qegħdin issa fit-18 ta' Diċembru b'din il-direttiva prattikament approvata. Dan jfisser li wara li jgħaddi l-perjodu ta' tranzizzjoni se jkollna l-avviżi tas-saħħa fuq iż-żewġ naħat tal-pakketti sigaretti kif ukoll jkun hemm ritratti u mhux biss kliem u kif ukoll li l-flavors li jintużaw tal-vanilla u tal-mentol ma' żmien jiġu phased out kompletament.